L-uffiċjali ta' dwana wettqu t-tieni l-akbar qabda ta' droga fl-istorja ta' pajjiżna kif ġew interċettati 5,020 kilo reżina tal-kannabis f'container fil-Port Ħieles. Din is-sena hija l-aktar sena li fija nqabdet droga mill-uffiċjali ta' dwana b'total ta' aktar minn 16,000 kilo droga. F'operazzjoni li bdiet tard it-tlieta wara nofsinhar u baqgħet għaddejja sa kmien il-ħamis filgħodu, l-uffiċjali irnexxielhom jinterċettaw container li telaq mill-port ta' Algeciras fi Spanja lejn Malta taħt isem ta' kumpanija reġistrata Malta. Il-container kien iddikjarat li qed iġorr rombli ta' plastik oħxon li jintuża fl-industrija tal-bidja kif fil-fatt kienu wħud mill-pellets. Iżda meta l-uffiċjali ta' dwana wettqu l-istħarriġ tagħhom permezz ta' tagħmira apposta u ma bdew jinnutaw diskrepanzi fl-immaġini murija. Rombli li kellhom ftit li xejn plastik, imbagħad romblu tal-plastik miksi biċċhom minn ġewwa u ġottubu dar romblu kien mimli droga, kull wieħed kellu madwar 30 pakkett. Kien hemm 14 il-pellet bi 17 il-romblu fuq kull wieħed, minħabba li kien hemm iċ-ċomp li kien maħsub biex iżomm l-iskener milli jinfiltra. Kellhom jinfetħu jitqattaw bil-electric chaser kull waħda. Inqabdu għaliex minkejja li kien hemm iċ-ċomp l-apparat il-ġdid li investejna fih f'Jannar ta' din is-sena kien b'saħħtu biżżejjed biex ma kkalkulax iċ-ċomp u baqa' jinfiltra u rjena illi hemm droga. Wara testijiet preliminari li rriżultaw fil-pożittiv, l-uffiċjali ta' dwana sejħu għall-assistenza tal-Pulizija mill-iskwadra ta' kontra droga immexxija mill-Ispettur Anthony Xerri li qed imexxi l-investigazzjonijiet. Is-Sur Ketkuti taħar lill membri kollha tad-Dipartiment ta' Dwana li qed ikunu strumentali f'dawn il-qabdiet. Perseveranza tan-nies tiegħi, tan-nies ta' dwana, illi qegħdin jaħdmu b'mod mill-aktar jiena ngħid perfett. Ma nistax nistenni iktar minnhom għal fatt li l-modus operandi li ntuża din id-darba kien l-ewwel darba li ltqajna miegħu u l-perseveranza tagħhom illi fil-waqt li l-kriminalità organizzata tibqa' dejjem tipprova metodi ġodda huma jkunu on the alert biex isibu l-metodu li jkun qed jintuża. B'din is-sejba ta' aktar minn 5 tunnellati droga li jistmata li tiswa kważi €900,000 ġiet infurmata l-Maġistrat tal-Assa Rachel Montebello li ħatret diversi esperti sabiex jassistuha. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.